From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija minn Patri Leslie Gatt, provinċjal tal-Ordni Agostinjan f'Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Miegħek ukoll. Nselmu li dawk li qegħdin jingħaqdu magħna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni. Nilqawkom sabiex flimkien niċċelebraw din l-Ewkaristija, nisimgħu il-kelma u nħalluha tmiss il-qalb tagħna u nirċievu niċċelebraw flimkien il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ejjew nibdew din l-Ewkaristija billi narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. U jħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, Inti ġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-praċetti tiegħek biex jisħoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Proverbi. Qalb is-sultan nixxija ilma fit il-mulej u jmexxija kull fejn jogħġbu. Kull ma jagħmel il-bniedem u safi f'għajnejh, imma l-mulej jinżillu qalbu. Li tagħmel il-ħaqq u s-sewwa jogħġob lill-mulej aktar mis-sagrifiċċju. Għajnejn merfuqa u qalb imkabbra. Dan hu s-sinjal tal-ħżiena u d-dnub. Minu bil-għaqal jaħsibha tajjeb u jirnexxielu, imma min jaġġel jiġi fil-bżonn. Min jaħżen il-ġid bil-qerq tal-sienu bħal duħħan li jgħib u bħal xibka tal-mewt. Qalb il-ħażin tixtieq id-deni, m'għandux ħniena lanqas minn ħbiebu. Bit-twiddib tal-vjolenti jitgħallem ċkejken u l-għaref bit-tagħlim ikkattar għerfu. Alla il-ġust iħares l-indar il-ħażin u l-ħżiena jitfaħħom fil-ħsara. Min jagħlaq widnejh għall-lajta tal-fqir, ħadd ma jwieġbu meta jgħajatu. Il-kelma tal-mulej.
nroddu ħajr lill-Alla. Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek. Flimkien? Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek. Ħenin dawk li triqathom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Femni it-triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb għal ġubijitek. Flimkien? Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek. Jien għażilt it-triq tas-sewwa, ħtart għalija id-digriti tiegħek. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Flimkien? Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek. Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek għax fija nsib il-għaxqa tiegħi. Inħares il-liġi tiegħek għal dejjem u għal dejjem ta' dejjem. Flimkien? Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek. Ħin dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien ġew għal Ġesu ommu u ħutu iżda ma setgħux jersqu lejh minħabba l-folla. Xi ħadd qallu ommok u ħutek qegħdin hawn barra u jridu jarawk. Iżdu ġibhom ommi u ħuti huma dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jagħmlu li jgħidu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Test tal-Vanġelu li tippreżentana liturġija tal-lum jippreżentana kuntarast li forsi kultant meta nħarsu lejh għall-bidu jista' kważi joħolqilna diffikultà. Donnu kważi Ġesu ma kienx qed juri entużjażmu li ġew ommu ħutu, li ġew dawk li huma tal-familja tiegħu li xtaqu jarawh, li xtaqu ikunu qrib tiegħu. Fil-fatt, knarsu sew lejn it-test, naraw li Ommu Marija żgur li ma kellix għalfejn toffendi lilha nfisha bl-attitudni ta' Ġesu, b'dak li kien qed jgħid Ġesu. Għax jekk Ġesu kien qed jgħid ommu ħuti huma dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jagħmlu li jgħidu, żgur li ommu kienet l-ewwel waħda li semat il-kelma, ommu anzi kellha din il-grazzja kbira mingħand Alla li tkuni li twellet il-kelma, li tnissel il-kelma. Mbagħad ommu kienet anki dik li wieġbet għar-rieda ta' Alla, li għamlet dak li għajtu. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej ikun minni skont kelmtek. Santu Issina aktar minn darba meta jitkellem fuq Marija, jgħid Marija kienet ħinja għax emminet, jew aktar ħinja għax emminet milli għax weldet il-Ġesu fil-ġuf tagħha. U kienet aktar ħinja għax emminet għax permezz tal-esperjenza tal-fidi saret l-ewwel dixxiplu. Saret dik li għamlet il-kelma realtà, ikkonkretizzat il-kelma ta' Alla permezz tal-ħajja tagħha. U allura ekku din hija sfida li tiġi qudiemna. Meta aħna nitkellmu fuq il-familja, fuq dawk li huma ta' ġewwa, bil-Malti nużaw l-espressjoni ta' ġewwa. U meta nitkellmu fuq dawk li huma ta' ġewwa normalment nitkellmu kliem sabiħ, normalment dawk li huma ta' ġewwa huma dawk li jagħtuna ċertu sigurtà, li jaqbżu għalina, li jiddefenduna fejn ħossun ma' komdi. U meta Ġesu qed jgħid ommi u ħuti huma dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jagħmlu li jgħidu, qed jiftaħ dan iċ-ċirku tiegħu ta' ġewwa għalina l-koll, għad-dixxipli kollha. Mela aħna kollha għandna l-opportunità li nsiru ta' ġewwa, li nsiru ommu
uħutu permezz ta' dixxipulat, permezz ta' tweġiba tagħna għas-smigħ tal-kelma u għar-rida ta' Alla. Li tisma' l-kelma ta' Alla u li twieġeb għall-kelma ta' Alla huma żewġ affarijiet li ma jgħaddux mingħajr xulxin, waħda indispensabbli għall-oħra. Jiġifieri jiena ma nistax ngħid le jiena nisma' l-kelma ta' Alla u mbagħad nagħmel dak li joġob lili. Waqt bħalma jiena ma nistax ngħid jiena nagħmel dak li jrid Alla minni mingħajr ma jkolli disponibilità li nisma' l-kelma. Mela l-ewwel mistoqsija li titpoġġa qudiemna hija x'opportunità qed nieħu jien biex nisma' l-kelma. Kull ċelebrazzjoni ta' Ewkaristija, anke l-istess mument li qed ngħixu bħalissa, huwa opportunità biex nisimgħu l-kelma. U kemm drabi jiġrilna li tgħaddi kwarta oħra, forsi qed insegwu nitfu il-mezz tal-komunikazzjoni tagħna u tajt imma fil-verità x'kienet il-kelma li smajt. Nkunu ġansejna, bħal meta mmorru l-Knisja wkoll noħorġu nkunu ġansejna. Għandna ħafna opportunitajiet sbieħ li rridu napprofittaw minnhom biex verament nisimgħu l-kelma, bħalma għandna il-possibilità li jista' jkollna anki l-kelma ta' Alla fid-dar tagħna u nipprova naqra mqarsilta u ngħid din hija opportunità għalija ta' smigħ ta' kelma. U mbagħad li jiena nwettaq ir-rida ta' Alla, jien ma nistax ma nagħmilx il-mistoqsija ma Alla quddiem din il-kelma x'irid minni. Alla x'qed jitlob minni bħalissa fiċ-ċirkostanzi tal-ħajja tiegħi, f'dak kollu li qed ngħix jien bħalissa. Ejjew allura ekku quddiem dan kollu li qed ngħixu nippruvaw inkabbru fina l-entużjażmu li kellhom il-qraba ta' Ġesu, il-familja ta' Ġesu. It-test jibda forsi ħelwa wkoll li ma setgħux jersqu lejh minħabba l-folla. Ejjew nimmaġinaw il-daw in-nies u l-qraba ta' Ġesu li jippruvaw jersqu lejn Ġesu. Probabbli tgħid dak it-tifel tiegħi jew dak jiġi minni għamlulna ftit spazju ħanersqu, mhux li kien anki aħna fil-ħajja tagħna ikonna dan l-entużjażmu li nersqu lejn Ġesu. Ejjew nitolbu l-Mulej sabiex jagħtina din il-grazzja u din ix-xewqa kontinwa tagħna li nersqu lejh u nagħmluh kontinwament kelma ħajja fil-ħajja tagħna. Għal-Mulej m'hemmx aktar ħini minn dak li jisma' l-kelma tiegħu u jgħixha. Nitolbu l-Ispirtu Qaddis ta' Alla jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna biex nisimgħu il-kelma tal-Mulej u nagħmluha. Sabiex permezz tal-Knisja tasal aħbar ta' tama lil bnedmin ta' żminijiet tal-jum. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Sabiex dawk li jmexxu l-politika tad-dinja ikunu mlibsa bil-erf u l-kelma. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Sabiex il-karba tal-fqir u l-batut ma taqax fuq widnejn torox. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Sabiex il-kelma imħabbra lilna tagħmel minna l-koll il-familja ta' Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Jew fis-skiet tal-qalb tagħna nagħmlu it-talba personali tagħna. U Alla missier intajtna f'Ġesu mudell tal-iben li jobdi u jħobb. Ġeddet il-qalb tagħna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex nisimgħu leħnek u nkunu dejjem miftuħa għal bżonnijiet ta' ħutna bl-istess Kristu Sidna. Amen.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħniena tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuk ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien iroddu lek ħajr bibnek il-Ażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jint battulna bħala Salvatur u Feddej mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwilet minn Marija Verġini u għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewit, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħalħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħuti dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħin u l-Isqof Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kutewnu
ngħidu flimkien dik it-talba li għallimna Ġesu Kristu nnifsu, dik it-talba li tagħmilna verament aħwa għax ulied tal-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ma tkunx is-saħna tiegħi tkun għalija l-ħarsin il-fejqan ta' ruħi ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes, fit-tieba tiegħek għatina dejjem il-għajnuna
biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Jiberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajl lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu in-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkola ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik isma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw l-ewwel misteru minn tad-tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, naddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tieni misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u fraġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, jeħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. خبز دا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر للمنوحة علينا لا تدخلنيش في التجريب بس دهلسنا مديني أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. كيف كمل بدو إسا وديم يبقى لديم تديم أمن. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna jħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru tad-dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. خبز دا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر للمنوحة علينا لا تدخلنيش في التجريب بس دهلسنا مديني أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالنا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa
ومبيرك الفروت tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik isma' talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobża ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik isma' talb tagħna Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna l nibku nolfqu f'dan il-wiet tad-dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa
Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mlej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidlilhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollo kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisa u Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-dimonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħal raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin il-protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom tal-Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.